عن البروغرام وادتات الكوليتا. Nixxu nirringrazzjaw lil World Marketing għall-affarijiet tal-kċina, Snow White Meat and Poultry għall-laħam u t-tġieġ, Connie's Fish Shop għall-ħut, Big Fresh għall-ħaxix u l-frott, Good Health Foods u għall-prodotti l-oħra lil Scott Supermarket. Nsellmilkom nilqakom biex tkunu miegħi għal din is-sija, ħalli naraw sen sajru għal din il-ġimgħa. Din ġimgħa qed nipprova nipprepara għall-lajt il-kbir. Nafu li f'lajt ikonna ċ-ċans li forsi insajru ikel iktar abbundanti għax hija festa vera sabiħa li ċċelebraw mal-familja tagħna u mal-ħbieb u b'hekk ħanibdew nippreparaw ftit-ftit. Għandi ftit ikel nistgħu nservuh għal żmien ir-randan u xi ħaġa oħra għall-okkażjoni. U jiena immedjatament ħanibda b'waħda mir-riċetti li żgur ħadd toħdu gost biha. Ħanagħmlu l-peanut butter. Da mhux grazzi għalija, imma grazzi għalilkom li dejjem titolbuna biex nagħmlu dal-peanut butter. Infakkarkom dawk kollha jkunu jridu riċetti dejjem se sibhom Nancy Homepage. U anke fuq Nancy Homepage issib dik ir-riċetta. Ma ħanerġgħu nagħmluha ma jimpurtax għax tlabtu ili. Sadattan nixtieq ngħid grazzi kbira għal karawett u affarijiet oħra lil Good Health li provdunna dawn l-ingredjenti, lil Scott Supermarkets ma' Malta kollha, il-Big Fresh għax xejjex u l-frott tal-mosta, il-Snow White Meat and Poultry għal laħmiet u t-tiġiġ u dak kollu ħanfrukom illu manka il-ħaruf li Snow White Meat and Poultry tal-imġar, il-Connie's Fish Shop ta' San Pawl il-Baħar, nixtieq ngħidlhom grazzi mill-qalb u nixtieq ngħid grazzi ukoll lill-Flash u kif ukoll il-One li dejjem jaċċettaw li jkollhom il-programm flimkien ma' Nancy fuq l-istazzjon. Jiena hemmhekk inni għal 30 sena sħaħ dejjem insajru riċetti differenti, anke l-ingredjenti jinbidlu u dik xi ħaġa li jiena vera nħu gost biha. Però jekk inti tidħol Nancy Homepage ħassib ir-riċetti kollha tagħtu l-snin kollha, allura nistidinkom tagħmlu like u tieħdu riċetti. Issa immedjatament ħanibdew bl-ewwel riċetta. Għattilkom li għawek għandi il-karawet, il-karawet li għet isir importanti ħafna naraw il-riċetta tal kif namlu l-peanut butter. Kemmu faċli li tamlu l-peanut butter? Grilljożom. Ninkaljaw il-karawet, il-karawet li għet ikun nej u ninkaljawħ. Jista' jkun bit-tieni qoxra jew inkella mingħajr it-tieni qoxra. Jien għawek ħammur fejn il-Nutrimix. Mela l-ewwel qed ikolli madwar 500 gram ma' karawet. Ikolli għawek il-pitcher tal-Nutrimix, niftħu latu u l-karawet jiena nkaljajtu għal 7 minuti. Kif ikun jaħraq? Nitfaħ fil-Nutrimix, issa grazzi għal-Nutrimix li tagħmlilna 32,000 dawra fil-minuta. ħafna drabi ma nagħtux kaxxet x'jiġifieri di 32,000 dawra fil-minuta huma ħafna. U n-Nutrimix daqshekk għaddur. 32,000 dawra fil-minuta. Għalhekk ħajjejn li l-karawet sa jsir b'ċerta veloċità u ħanippreparah 50 tħin. Nużaw termostik, il-mixing 60i, nixal il-magna u nafas lajkin tal-mitħna li hija 45 sekonda. Għal darbtejn jotlieta. U xi jiġifieri għal darbtejn jotlieta? Jfisser li meta jibda joħroġ iż-żejt tal-karawet naturali mingħajr ma żittu żejt xejn, ħajibda jinħall u jsir il-karawet jsir butir. Daqshekk sempliċi dik ir-riċetta. Għawek nixallu l-magna, nafsu issa il-mitħna għal darbtejn jew tlieta. Qed ngħidlek għax kultant tliet darba mhux importanti. Ma ħa naraw se jiġrib dan il-karawet laqgħa nisa. Hawnhekk għandna l-peanut butter vera jaħraq. U qed ifu ħafna. Jinnħu għost nagħmel soppa bil-peanut butter u l-karotti
milk shake sem ħafna x'tagħmel, ma llum ħanużawh mal-stirred fried. Ħanużaw dan il-peanut butter mhux kollu x'is nagħmluh ġovażett. Għalluh joqgħod għadu jaħraq ma qedduh ġovażett, ma parti minnu ħanagħmluh mal-stirred fried minn ftit ieħor. Ma qabel ma nagħmlu stirred fried, ħanagħmlu riċetta. Bil-spalla tal-majjal. Spalla tal-majjal mimlija u ħanimluha biftit ingredjenti. Għandi l-ispaga u hekk. Ħanużaw spaga, ħankun nistgħu norbtu din l-ispalla tajjeb biex nissikkaw. Għax ħanimluha forma ta' romblu biftit ingredjenti. M'hemmx għalfejn ħafna. Biftit ingredjenti li għandi preparati għalikom. L-ewwel ħaġa li ħanagħmel huwa basla u jien sajjar tal-basla. Għandi basla msajra hekk, għamilta fis-sistema waterless, ħanżid magħha ftit mustarda mhux ħażin, għandi xi żewġ imgħarref hekk. Il-mustarda mal-ispalla tal-majjal ħadd tagħmel toma tajba. Nħawduha ftit hekk. Ħallet tasew mal-basla issa. Li ħanagħmel huwa fil-runik għandi l-bacon. Ħanneqgħad taw il-bacon f'biċċiet. Propri ħanitħnuh isni għandi kkapuljat. Għax il-spalla tal-majjal u l-bacon bil-mustarda tiġi ħafna ħafna tajba. U hekk għandna t-taħlita lista. Nixtieq norikom kif ġiet. Propri kkapuljat. Aqqas indum xejn ma nagħmilha. U nżidu ma' din it-taħlita. Tara. Mela s'issa għandna l-basla, il-mustarda. Bacon. Mela ħanużaw dawn iż-żewġ karotti għattawhom f'biċċiet. Għandi jehom. U għandi daqs erba sinnitta. U nitħnuhom ftit. Mela s'issa għandna l-basla, l-mustarda u l-bacon mitħun. Ħanżidu miegħu il-karotti u t-tewm. Għaddum tajjeb. Mustarda, basal, bacon u karotti u tew imorru ħafna flimkien. Ħanżidu ftit ġows li nkaljajnieh ftit u nħalluh f'biċċiet. Għandna t-taħlita l-issa. It-taħlita li hija sempliċi imma kulurita. Nitlobkom tibqgħu hemm issa ħan naraw kif ħanispiċċaw din ir-riċetta li hija l-ispallja tal-majjal mimlija. Hawnhekk għandi t-taħlita li ħanimlew l-ispalla biha. L-aktar ħaġa li nagħti każ li ma tiġi nixxotta. Għalhekk noħloq din il-ħaġa li tiġi żjed radba u mhix nixfa billi ntfa' l-basal, il-karotti fihom ħafna ilma fihom. Il-ġews ħajbnu dik it-texture bħalma inti għandek xi ħaġa x'tixrob bħal ħobs, l-flok ħobs illum għamilt ġews.
U l-bacon ma l-mustarda qed jikkumplimenta t-tomit. U l-bżar u l-melħ. U hemmhekk għandna l-spalla lesta biex nibdew ingeżru. Inħobb indawwara isa rowli-powli ngħidilha jien. Nħallu biċċa tat-tarf minn għall-mili. Dak il-mod hekk lesta m'għandekx għalfejn taġġel xejn. U għandi jien nagħmel żewġ spaghetti biex inħaffif il-proċess. Kolli tnej biex ikun nista' nimxi. Jew waħda kif trid inti. Jien salsajjera fil-grilljosa u hekk għandli minn għaliex kaffa ta' fuq u għandi d-dix. Id-dix imtaqqa kif għajtilkom u jiena ħanagħmel il-laħam fiha. Ħajkolli s-support hekk. Issa l-aktar ħaġa importanti li jiena issilli b'mod li tibqali artab il-laħam ma jinxifx. X'irrid nagħmel jien? L-ewwel ħaġa rrid nagħmel imur fejn l-ilma. Grazzi għan-nimbus. Jien dejjem qed insajra biex il-laħam kbira. Nagħmel ftit ilma u nitfa' ftit ilma fil-qiegħ. Tal-grilljosa. Id-dix imtaqqab lil ma tinżel isfel. X'qed tagħmel hemmhekk inti? Waqt li qed issajjar qed toħloq daqsxejn steam li tiela mill-ilma ta' isfel. Allura b'hekk il-laħam qed tibqalek morbida. Dak hu r-riżultat tal-grilljosa, ikollok biċċa laħam kbira, inti il-ħin ħan teħsiha, però temperatura mhix għolja. 150 tkun biżejjed. Mhux għax għandek biċċa laħam kbira tagħmlu naroli. Le, inti trid tagħmlu 150 għal madwar siegħa jew sagħtejn skont kemm kbira l-laħam u għamel l-ilma fil-qiegħ u jkollok riżultat eċċellenti. Nsellim lek, Claire. Hello, Nancy. Illum nixtieq niddedika dawn l-10 minuti li għandna flimkien nitkellmu fuq il-ħaxix. Insib problemi minn ħafna nies li jsegwu l-programm tiegħi. U jkollhom problema biex jiklu ħaxix. Jew ma jagħmilhomx tajjeb, jew ma jħobbuh. X'inhi d-differenza? Għaliex xi ħadd jagħmilu tajjeb il-pastart u xi ħadd le? X'inhi d-ħaġa? Ekku, naturalment iva, il-ħaxix li bħalissa kif qed tajjeb inti qgħu benna tiegħu u importanti li aħna mmorru għal ħaxix frisk, Nancy, ħaxix tas-season għaliex il-livell nutrittiv u l-vitamini u l-minerali jkunu iżjed għall-għoljien u naturalment ikun iktar cost effektiv meta inti tixtri tal-lokal u meta inti tixtri tal-istaġun. Il-ħaxix ovvjament għandu benefiċċji enormi l-ġisem tagħna. U aħna kemm jista' jkun għalkemm il-World Health Organization tissuġġerilna li nieħdu erba' prodotti tal-ħaxix fil-frott kuljum, ħafna nies li ma jieħduhomx ħajsibu problema biex idaħluhom. Allura jiena ngħid għamel baby steps, ibda daħħalhom ftit ftit, ibda għamilhom bażi anke meta aħna kbar. Anke meta aħna kbar, ibda għamilhom bażi forsi ta' xi sosis. Għax sfortunatament meta inti hemm xi prodott, xi ingredient li inti ma teħdu u mbagħad inti se ddaħlu b'ċerta abbundanza ħafna drabi kif qed tajjeb inti il-ġisem jibda jisu jiġi intolleranti għalih jew joqgħod iktar fuq l-istonku jew forsi jipproduċi ċerta intestinal and stomach gas u ħafna drabi ovvjament il-persuna mbagħad li tagħmel li taqtaw totalment bid-dieta. Tajjeb, allura ejja nippruvaw indaħlu. Forsi a golden rule Nancy hija li biex persuna tkun qed tieħu l-kwota ta' frott u anke ħaxix għax dawk jaqgħu fl-istess offa, laqgħet nitkellmu fuq il-ħaxix, il-kwota tal-ħaxix huwa li meta inti ħadd tieħu platt irrespective x'inhu, ara li nofsu se jkun ħaxix. U hemmhekk tkun qed one qiegħda tilħaq l-ammont li inti suppost tieħu. U tu hija tbaxxi il-livell ta' kaloriji tal-platt in ġenerali. X'jiġifieri, ġifieri minnha jekk jiena ħanagħmel sup mal-ħaġin, ejja nipprova nagħmel bażi ta' ħaxix. Forsi se nagħmel brunġil laqgħet naraw il-brunġil hemmhekk, il-brunġila hija versatili ħafna. Kaloriji. Ekku, il-calorie content tiegħu hija baxxa bħal ħaxix kollu, tajjeb mhuwiex daqshekk starċi, allura m'għandux ammont
ta' karbohidrati oljin u hija versatili anke jekk inti se taqtaħħa u taffija jew titfaħħa forsi fin-Nutrimix u ġiba liquid tista' easily tiblendja naturalment ma' tadam tajjeb u biex bekk tagħmilha bażi ta' sos. Ħafna drabi sfortunatament speċjalment it-tfal jekk forsi il-ħaxix se jsibu biċċa se ddejjaqhom. Alla meta inti se tagħmilha b'dan il-mod eżattament. Meta inti se tagħmilha b'dan il-mod u n-Nutrimix għandha vantaġġ Nancy. Li ħaj tiġi smut, ġifru mu jisajib għalek bitċiet. Hija tajba għat-tfal u hija tajba wkoll għall-elderly, għall-persuni li forsi anka ma jibqalhom snin tajbin biex huma ikissru l-ħaġi, u hija tajba għall-weaning tat-tfal. Tajjeb meta tfal we're going to put them off milk u nibdew indaħlulhom l-ikel li huwa solidu, li huwa l-ħaxix, ħafna drabi it's a way li inti tibda tintroduċijulhom u iddaħħal tomit li huma differenti. Il-livell ta' vitamin il-livell ta' minerali, il-livell ta' antioxidant, palmija l-vitamina C, l-vitamina E, flavonoids, karotins, hemm lista sħiħa. Hemm lista sħiħa ta' ingredienti li jgħinu fis-saħħa li nsibuhom fil-ħaxix. Il-karotti nensi huma tubers jikbru taħt il-ħamrija, palmija l-patata, palmija l-ġidra, il-termis, palmija l-beetroot, tajjeb. Dawn li għandhom tajjeb huwa li għandhom ftit starċ li huwa żejjed. Fil-fatt għalhekk għandna din l-idea li persuni li huma diabetiċi ma jridux, mhux ma jeħdux b'ammont li huwa esaġerat, peress li l-livell ta' karbohidrati huma għoljin. Il-carrots għandhom għoljin ukoll fil-bita karotin huma tajbin għall-għajnejn u sfortunatament peress li huma għandhom an orange color jekk inti tikolhom b'ammont esaġerat ħafna drabi anke jkollok dik l-orange tint fil-ġilda titti jkoll ammont li huwa esaġerat. Jiena ġieli użajt parsnips ukoll. Iva, kollu ma tajbin, daw kollha jaqgħu fil-familja ta' tubers. Tajjeb li huma nutrittivi għoljin fil-fibra, tajjeb persuni li jikkonsmawhom jgħinhom anke problemi tal-istonku, problemi tal-imsaren, anke pereżempju persuni li għandhom problema ta' diverticulitis, problema ta' hemorrhoids, morliti, tajjeb, iġver dawn il-persuni u sempliċement biex inti kollok normal bowel movements biex il-ġisem imexxi tajjeb u inti ma jkollokx problema ta' constipation aktar minn taħt il-konsma ħaxix. M'hemmx limitu, no, m'hemmx limitu. Għidlek tikol porzjoni. Eżattament, m'hemmx limitu. Naturalment, id-dieta tagħna ma trix tkun ħaxix biss, importanti li aħna ikolna a balanced and varied diet. Tajjeb li ngħid li dawk il-ħaxix u anke l-frott li huma għandhom l-iskin tagħhom hija edible, l-qoxra tagħhom li hija edible, tajjeb importanti li aħna nikkonsmawhom. Ovvjament bin-Nutrimix ħadtkun iktar easy, għax forsi jekk inti ħatagħmel let's say jinna fil-beetroot jew inkella xi tip ta' ħaxix ieħor li forsi l-qoxra ħadtkun ftit iktar taf, il-membri tal-familja ħafna drabi jikkomplejnaw. Jiena dar il-pitravi ma nqaxxarix naħsilha sew nibbraxxija. Mbagħad meta għandna nagħmilha fin-Nutrimix jekk nagħmilha sos, għax jien ħobb nagħmilha ħafna sos di fil-beetroot. Fil-fatt hawnhekk għadna qatt m'għamilt ma dar komuni ħafna lija. Xi darba nagħmel ilu? Iva, il-beetroot hija għolja ħafna fil-ħadid. Tajjeb, jiġifieri persuni li forsi anemiċi jew għandhom tendenza li huma anemiċi. Jew forsi vegetarians u vegans illum daħlet din it-trend, this way of eating, tajjeb li forsi ma jkunux qegħdin jieħdu il-ħadid mis-sors tal-laħam. Tajjeb li l-persuna naturalment iddaħħalha. Tallim ta' minnek ukoll ninsi li anke biex inti tagħmel jien naf ir-red velvet cake flotti. Tuża dawn l-artificial flavorings li nafu li qatt huma l-kelma magħhom artificial jew ħaġa artifiċjali. Qed nagħmel il-pudding. Pudding tar-ross u ħanamlu l-pitravi. Naturalment biex inti tagħti dik it-tint ħamra lil-cake jew inkella. Food coloring. Ekku, ma tużax food coloring. Easy li u l-kulur u jiġi a bright color tajjeb ħafna drabi li joġob it-tfal. Il-Jerusalem artichokes, il-Jerusalem artichokes. Dan użahin ħafna. Iva, u ma għoljien fil-vitamina B, tajjeb u li għandhom ukoll huma għoljien fil-fibra. Sewwa il-kor il-ħart tagħhom tan-nofs, il-qalba tagħhom u anke l-qxur. Tajjeb issa tgħidli aħna se niklu l-qxur aħna m'aħniex fnik, però kif tagħmilha inti nejn. Għax jiena li nagħmel neħila l-weraq waħda biżejjed, jiġifieri naqta' l-weraq l-oħxon, nagħlih u noħodlu l-qalba. Ekku.
Issa kanna me l-plattaġin il-qalba għattaxa bieċi tirqaw naqlija ma l-basla għalija t-tek-tek bil-mot u l-weraq namilon fil-Nutrimix ma f-titilma, nof-titru ilma u t-iġi s-sos taħħa. Imma titta tijat min minuti biex tindaħan sew, pa xew knajbujena. U t-iġi likwida, tajba. Imma jinn rajt ħafna tajja fuqa, għaw inti darbat li fuqa u koll, tajba ħafna l-istonku. Ekku, naturalment, Iva, din, specialment l-outer leaves li għandhom jgħinu ħafna għal-problemi tal-istonku. Jgħinu ħafna għal-persuni li batu anka minn ċerta ulċer fl-istonku, jgħinu għal-persuni li għandhom problema anka biex jiddiġerixxu li keltu digest food, tajjeb tgħin ħafna. Ovvjament, dan il-metodu inti tista' tikkonsma peress li l-weraq għandhom huma fibres nensi għandhom ħafna fibra mhux fibra għandhom ħafna huma fibres allura jekk inti ma tibblendahomx sew il-prodott se jiġi qisu bil-ħjut biex nispjega ruħi tajjeb. Għalhekk tittat jgħid minn minn. Allura naturalment trid inti speċjalment meta inti settija l-persuni forsi elderly jew tfal importanti l-naturalment. Anka lilek iddejjek. Anka lilek eżattament iddejjek. Li għandha qisha dik in-nati flavor, allura anka l-ħin ħadd teħkek. Tajjeb. Ma ovvja tiddaħħal it-tom. Eżattament. Issa ħafna nies jgħidu lok hemm tuża tew imma t-tew għandu ħafna. It-tom naturalment hu għandu anti-inflammatory properties li huwa tajjeb għas-saħħa. Fil-fatt anke nsibu garlic tablets tajjeb li aħna nistgħu nixtru ovvjament meta inti se tieħdu f'sors li huwa naturali, il-ġisem inti tkun qed tieħu l 100% benefit u l-ġisem għandu qabilta li iktar jassorbih. Hemm ħaġa oħra t-toma. Meta s-sajjera jagħmel ċerta toma. Eżattament. Hemm plattaġin li tagħmlu bit-tom u t-tursin u ftit żejt taż-żebbuġa tista' tieku, jiġifieri m'hemmx għal fejn tuża ħafna ingredienti biex tagħti ċerta palazz. Eżattament. Il-ħaxix nensi li għandu tajjeb huwa li jżid il-balk. Tajjeb jiġifieri jekk meta inti ħatagħmel bażi ta' sos kif qed tajjeb inti ħatuża ammont ta' ħaxix, il-ħaxix se tibblendja, jew taqattew, jew taqalleh, jew tagħmellu stir fry, inti ħażid il-balk. Allura hemmhekk ħajkun hemm tendenza li inti ħatuża inqas ammont ta' ġin, ta' ros, ta' kuskus, whatever, tajjeb u xorta waħda ħajimlik u jagħti il-toma se tkun pleżent. M'għandek xa fejn żied ħafna artifiċi sos. Eżattament. Għax kollox għandu t-tomat jew naturali. Naturalment aħna il-priority tagħna nensi huwa li niklu ikel li huwa nutritti u li nżommu l-attractiveness tal-ikel. Inutli jekk jiena se nagħmel xi ħaġa li jiena mhijiex tajba se nagħmilha il-familja mhux se jiklua u naturalment inti se nerġa' nagħmilha. Ħaġa sabiħa. Li niggrilja l-ħaxix. Ekku. Tajjeb. Nixtieq inkompli għaddejja b'dan suġġett il-ġimgħa dieħlek ma jimpurtax għax hemm ħafna xi ngħid, tikkellem fuq il-buzbis kemm hu tajjeb il-qaraħam, hemm ħafna ħaxix. Li rrid naħseb jiena rrid nagħtu l-parir ukoll dawk li qed jisimgħuni huwa għażel il-ħaxix itħobb. U li għandek konfidenza fih, u zid ftit ftit l-oħrajn li inti kif tkellimt minn għandek. Tesperimenta Nancy, kif ittjom pariri inti tibda tesperimenta u timraħ tajjeb u timraħ tadotta ingredienti differenti, tadotta riċetti differenti, you always going to play it safe, għax qatt ma se tagħmel supu mhix se tiġi tajba u bekk naturalment tkun qed tgħadik ikel nutritti fil-familja. Kien għadgost nisimma kellum kemm importanti din id-diskussjoni tal-lum. Għax il-ħaxix huwa xi ħaġa li importanti ħafna nsidok fid-dieta tagħna. Grazzi Claire. Hawnhekk se nagħmlu ftit rost tqiq huwa faċli bin-Nutrimix, ħa naraw kif. Mela hawnhekk kien ħanuża tqiq bażmati. Għax joġobni għax it-tqiq tar-ros bażmati vera jiġi qabja ċar. U anka biex is-sajjar ikun tajjeb. It-toma vera tajba. Mela hawnhekk jiena tista' tagħmlu anke smarta meta tqili trid inti, però jiena qed nuża bażmati u ħanagħmluh tqiq. Kif ħanagħmluh? Mela nixallu l-magna u rrid nuża il-mitħna. Issa ftakar il-mitħna kull ma ħatodlok 45 sekonda, ġifieri daqshekk biss, tlaqna issa. U hekk għandna tqiq lest, it-tqiq tar-ross. Araw kemm ġi sabiħ, vera jiġi sabiħ. Għastil ħaq tiftaħ il-kabert li ma jkunx lest. U dak huwa r-riżultat ta' Nutrimix. Jien da tqiq ħan nitfgħu fil-ronik għax ħan għamlu pudina. Nitfgħu ħaw. Tqiq. Issa.
ħanerġa' nuża l-istess piċċer. Għaliex? Għax ħanamlu il-coconut milk. Meta tagħmel il-coconut milk kif qed taraw, jiena hawnhekk xarrabtu u għallejtu biex jirtab għax huwa dehydrated u rrid nagħmlu hydrated. Allura biex inti ċans jixrof titilma u jkolli ammont aktar ta' ħalib u t-toma tiġi ħafna tajba. Hawnhekk fitel u nitfgħu fil Nutrimix pitcher. Jien għandi il-coconut li huwa shredded, tista' tuża coconut milli jkollok, flakes li jkollok, basta jkun frisk. Għax il-coconut jagħmel differenza fil-palat. Issa dan ħanżiduh ftit oħra ilma għax għandi bżonn daqs 200 ml ilma. Għax ħan nużaw ħal din ir-riċetta u nagħmlu ħalib. Biex nagħmlu ħalib irid nafas il-lajken ta' żewġ minuti. U hemmhekk għandna il-ħalib tal-coconut lest. Daw kemm ġie sabiħ. Vera jiġi sabiħ. Issa jiena ħajkolli ċ-ċans nibqa' għaddejja bir-riċetta u waħda mill-ingredjenti ħanuża huwa l-pitravi. Jien ħan nagħmel pudina tar-ros bil-pitravi u l-coconut. Il-pitravi ħelwa, ħad tagħti kulur aħmar, ħad tiġi sabiħa u anka tajba fin-nutrijenti tagħha. U t-tfal qas jindunaw li hija pitravi u ħajsiru jħobbhom la jikbru x-toma hija kollox. Indawruhom 20 sekonda l-issa. Hemmhekk għaddew 20 sekonda u ħanżidu it-tamal. It-tamal ħanużaw flok sokkor, għandi t-tamal mingħajr għadma sħiħ u sabiħ u waħda waħda. Nħu preferi nuża dan it-tip ta' tamal jiena. U naġgħu intu 20 sekonda oħra. U hemmhekk għandi it-taħlita lesta. Nelliminaw il-blade li hija b'żewġ blade u nużaw il-blade li għandha blade waħda s-sewda u issa ħankomplu għaddejjem din riċetta li hija vera faċli issa. Mela hawnhekk għandna il-coconut milk li għamilna l-pitravi miegħu u għamilna il-tamar. Dawk huma l-ingredjenti li huma ħajspikkaw f'din ir-riċetta. Issa f'dan il-każ peress li għandi r-ross mhijiex daqshekk likwida biżejjed għax ir-ross irid isir. Allura se nagħmlu aħna. Hawnhekk għandna għax ġietna maqgħuda ħafna ħanżidu l-ħalib. Sewwa nħawdu ftit dik każajra. Biżejjed daqshekk. U hawnhekk għandna il-ħalib tal-coconut, iżjed ħalib tal-coconut ma' dan il-pitravi u nżiduh kollu. Tittiġi ftit likwida. Mbagħad issir tibżgħu xejn. Biex ir-ross jibda jaqgħod jidħol fiha, allura m'għandekx problemi. Issa li rridu huwa tliet bajdiet. Issa jien li nagħmel huwa naqbad il-bajt u nkissirhom fir-riċipjent. Nfuħhom. Ndawruh waħda żgħira bil-runik. Ħalli mbagħad inħawdu waħda u nżidu l-coconut. Għax nħobb intom it-toma tal-coconut. Nofs l-ammont trid inżid. Għax l-ammont li ieħor tinħallih fil-witx. Dawra żgħira jkun lest.
Għawek għanna il-taħlita l-esta, għal-pudina tal-pitravi u il-kokonat, għanferġu ftit kokonat fil-eħ, għax il-eħ jieġi l-witx, tafu kif tiġi upside down. Ek. Mbagħad, naqbad din it-taħlita, nferrixha fir-reċipjent. Naqbdu l-kompliment tal-kokonat u nferċu fil-witx. Ek bit-tisira, ek tikber u l-kokonat ikun qiegħed. Ma kull parti ta' din il-pudina. U hemmhekk għandi l-pudina l-ista, issa kull ma fadalli huwa nagħmluha bil-karti strazza u jien inħobb nagħmilha l-foil. Biex nissġilla tajjeb ħalli ma jidħolix ilma. L-ewwel ħaġa rridu nippreparaw is-sick vapor. Jien hawnhekk għandi is-sick vapor lest, geżwirt tajjeb il-pudina li ma jidħolix ilma importanti u mbagħad nalaq bil-għatu. Issa, importanti li jkolli ilma biżejjed u dar reċipjent jasa ilma biżejjed li ssir il-pudina. Ħanżidu ftit ieħor ilma, dejjem nużalu ilma tan-nimbus ħalli hekk is-sick vapor ma ssillux ħsara u hawnhekk jiena nżidu l-ilma mill-ġenb tiegħu għandek iċ-ċans timlih anke jekk inti jibda jdoqqa spiċċallu l-ilma minn ħin għal ħin li qed issajjar hawnhekk tista' timlja mingħajr problemi ta' xejn u inti issa tixħal is-sick vapor. Kemm sa ddoħħin, kemm ħaddu biex issir il-pudina. Hawnhekk ftakar li għandek sick vapor li jsajjar veloċità għax għandek żewġ elements. Mela dik is-soltu toħodli tliet kwarti, issa ħad toħodli 20 minuta biss. U jien ħantija 20 minuta, għax 20 minuta wara li jibda jagħli din il-pudina tkun lesta. Narawha minn ftit ieħor, però issa ktibqgħu hemm flimkien ħanagħmlu stirred fried bil-ħaxix u l-peanut butter. Għawek jien għandi l-wok ta' skempen u fiħet namel basla, erba sinnit tom, bżaru waħda bżaru waħmar u ftit tsunnarija. Ħanħallat kollox flimkien. Din tista' tiġi ikla għax ħanżida ftit noodles aktar il quddiem. Mela ma dal ħaxix li qed insajjar. Nħawdu ħftit hekk ara. Issa jiena naf lil-wok ġeneralment da wok ta' skempen jesa nħobbu kbir għax ma jtajjarx. U ġemet ma nattuħx, però jiena għandi l-wonder cooker nattieħ. L-ewwel net ħanżhom ikċina nadifa mill-irwejjaħ u t-tieni jsir aktar malaj. Issa se nagħmlu. Hawnhekk għandi ftit ċili għandu żagħ jiena u ftit soja. Ma però għandi ftit karfus. Li jiena jekk jiena idmossa nuża l-magna, nuża zzok biss ma nużax il-weraq, ma nixtieq nuża anke l-weraq, allura ħanuża ir-ronik ħanitħansew. Nitfa' għax il-karfus kollu tajjeb u tajjeb għal saħħitna, allura importanti ħafna. It-toma ħadd tjieb ta' dan l-stirred fried u tmur ħafna mal-karawet. Daqshekk biżejjed għal hija kuntenta kifni. Nfakkarkom li r-ronik għandha blade speċjali b'żewġ blade, żewġ xfafar u vera tħaffef il-proċess. U hekk għandi il-famuż karfus frisk ta' Malta. Grazzi għal Big Fresh
Vera joġobni rriħa. Meta tkun tuża l-ħaxix ta' Malta tinduna differenti f'toma. U l-irwejjaħ tiegħu meta tissajjar. Issa kif għadu hekk kif inhu. Qed isir, ħan żidu ċ-ċili. Ħan ħalli jirtaħ ftit. Mbagħad inżidu s-soja u l-peanut butter. Nitlobkom tibqgħu hemm ħannadda fil-kċina u nkomplu għaddejn briċċetta oħra ta' malaj malajr. Mushrooms mdija. Għandi ftit ġobon, goat cheese, tursin u żewġ tewmit ħodor. Ftit ħafur. Kemmun u paprika. Nħaltu għon fl-imkien. Għak għandi din it-taħlita. Li ħajkon naċċans nimlew dan il-faqqi hekk niksu ftit u nsajruh għal madwar 5 minuti. Għek għanna il-mushrooms l-esti mimlija. Għanpoġġum ftit fuq il-laħam, il-laħam vera t-tġini sabiħa. Ħaddit l-kulur kif nishtiqjena. Sajruha bil-mod u jkollok l-aħjar riżultat. Fil-grillozo dejjem il-laħam jiġi tajjeb. Għek issa nixallu l-grillozo għal-ftit ħin u nkunu nistgħu naraw dawk il-faqqieħ kif se jsirulna. It-toma ħad iġi vera tajba, għax ħallatna ċerta ingredienti, speċjalment il-kemmun, flimkien mal-ghost cheese u il-tursin li għandna u l-ingredienti l-oħra ħajamluha riċetta tajba. Issa hekk għandna mela. L-stirred fried, bellezza, il-kuluri vera sbieħ. Ħanżidu żewġ ingredienti għandi s-soja. Daħlu sew. L-ingredienti, issa jiena rrid marfa. Jiena it-toma ħad tiġi bil-peanut butter, is-sos tagħha. Nabdu ftit peanut butter milli għamilna aħna fin-Nutrimix. Issa dan nagħmluh ġova żett u nista' nużah mat-toast mal-insalata ma dak li tixtieq inti. Aħ vera joġobni dal-peanut butter. Tħawwad ftit. Ħalli jidħol fl-stirred fried. Ħanġibu ftit il-ma. Tan nimbus naqra żgħira mhux ħafna. Biex nibnu dik it-salza. Hekk. Tajjeb ħafna. U issa fl-aħħar nett. Ħanżidu dawn in-noodles. Dawk issa bil-fwar isiru. U kun nistgħu inservuhom bħala anka
l-ikla prinċipali. Ħallihom isiru ftit 10 minuti u tista' servi. Is-soppa tal-lum ħa tkun soppa tal-qoċ, xi ħaġa li vera qiegħda tintogħob. U maħa ħa nżidu. Law ħa nagħmlu l-qoċ u ftit basal, għandi ftit basal hawnhekk. U l-qoċ, u mbagħad ħa nżidu ftit kexxjonat magħha. U f'dan il-każ niggarnixxjawha jekk inti trid bi ftit ġobon. Jekk ma trix tista' tiggarnixxja bil-kexxjonat inkaljati. Mela hawnhekk l-ewwel ħaġa qed nagħmel huwa li rrid nitfa' il-qoċ, di qoċċa għallejta bil-weraq b'kollox ħsilta għallejta bi ftit ilma, kelli l-basla għallejta u mbagħad issa hawnhekk għandi l-ummija nistenna li minha u issa nuża l-ilma tagħha. Ħa nibdew ftit nitħnu din il-qoċċa u l-qoċċa biex aħna nitħnu għaw tiġi ilma irdu ntwa 8 minuti. Wara ftit isu meta jkun fadha 2 minuti nitfgħu ftit kexxjunat u mbagħad jekk inti trid jew kexxjunat inkaljati jew inkella ġobon. U tlaqna minn issa mela nixallu l-magna u kull ma trid huwa tixall il-magna u tagħtiha il-programm tas-soppa. 8 minuti tilqiet issa. Waqqaf ftit il-Nutrimix mis-soppa li qed tagħmlilna tal-qoċ bil-weraq b'kollox u l-basal u ħanżid ftit kexxjunat. Issa l-kexxjunat meta żidhom żidhom nejja mhux inkaljati ħalli jiġu daqsxejn kremużi u t-toma toħroġ aħjar. Il-ħalib tal-kexxjunat vera tajjeb. Ħanerġgħu intuha nneħula l-palz. Għandi s-soppa l-esta, issa hawnhekk jiena jew ħa niggarnixxja bil-ġobon, jew bil-kexxjunat. Jew kellek inti tħobb il-ġobon tista' tagħmilhom it-tnejn. Hawnhekk għandi s-soppa ra xi ġmiel bil-kexxjunat u l-qoċ vera tajba. Kull ma fiha basla, tewma, qoċċa waħda, waħda biss, komplit imma sħiħa, samta minn nofs ferba għallejta. U issa ħanżidu la ftit kexxjunat. Issa l-ġobon iħalli f'idejkom. Ħanżidu la kexxjunat. Ftit fil-wiċċ hekk. Aħ ja mhux tajjeb. Xi ħaġa li vera toġobni. X'taħsbu? Soppa sabiħa veru? Bellezza. Ibqgħu hemm ħanaru sajjarna llum għaliex għandna ħafna ħafna ikel sabiħ, speċjalment dik il-spalla u l-pudina. Hawnhekk għandna l-pudina tal-kokonat u l-pitravi. Niftuha ftit għadha taħraq, eh? Ma għadha tajjeb. Però il-pudina għaddit li sabiħ u nixtieq nħallija ġodan hekk. Vera sabiħa, tiegħek ċans tiksaħ għaliex il-kokonat bil-ingredjenti kollha li hemm ir-ross. U dak kollha li sajjarna fija, ftakru, jekk inti titti riċetta tista' tidħol Nancy homepage u hemmhekk ikollok iċ-ċans li jkollok l-ingredjenti u l-metodu minn issa. Issa hawnhekk ħa naraw kif sarunna il-faqqieħ qed ifuħu eh? Bil-kemmun għandna ftit faqqieħ memrija. Kull ma jieħdu ħin biex isiru ma 5-7 minuti jkunu lesti dawk u hawnhekk għandna issa l-ispalla. L-ispalla li sajjarna flimkien fil-famuż grillozo. Araw xi ġmien saret, kemm saret sabiħa. Taqgħod sabiħ u hemmhekk mela
għanna ikla x'nistgħu nofru lill-familja u l-ħbieb tagħna. Hawnhekk għandna wkoll l-stirred fried. Illum kellna ċans nagħmlu dik il-pudina tajba. L-stirred fried vera ġieni sabiħ bil-noodles. Wara l-wok kemm jibqa' nadif u sabiħ. Dan nħu gost nagħmlu f'nofs il-mejda jien kulħadd jieħu kemm irid hu. U hekk inti għandek ikla oħra. Illum kellna soppa. Is-soppa tal-cashew nuts li nirrikomandak tħobb il-qoċ. Żewġ ingredienti jmorru tajjeb flimkien. Illum nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li segwejtuni u nisperaw li hemm xi riċetta li tolqotkom intluħu dwar fuq Nancy homepage għandkom l-ingredienti u l-metodu. Grazzi tal-likes u nixtieq ngħidilkom dejjem żommu f'saħħitkom, però ftakru li rridu nirringrazzjaw li Snow White Meat Imported tal-Imġar, il-Konis fix-xop ta' San Pawl il-Baħar, il-Big Fresh tal-Mosta ħxejjex u l-Frott, il-Good Health tal-Lewsu ġew soffert oħra bħal daw, l-Scott Supermarket tal-Ingredienti ma' Malta kollha, lil-World Marketing, lil-Flash Productions, il-One, il-George il-Josette u kif ukoll nixtieq ngħid grazzi kbira lil-Liza u l-Trevor imma ma noqgħodx ngħid grazzi għax tafu li dejjem tkun magħna lil-Claire Spiteri, nutritionist li tant qed ikollna response għal dawk il-laqgħat li konna flimkien kull ġimgħa. U vera qed issegwi qed isservi ħafna taġit. Jiena nixtieqlkom is-saħħa, nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Żommu f'saħħitkom, ċaw ċaw!